Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija tal-Kelliema Claudio Grech u Stephen Spiteri innota li l-Gvern qed iressaq sensiela ta' emendi għall-emendi li ressaq ftit ġimgħat ilu biex ibiddel l-Att dwar il-Protezzjoni tal-Embrijuni. Dawn il-bidliet huma konferma tal-għaġla li l-Gvern aġixxa biha meta ressaq l-emendu qed isiru b'reazzjoni għal mewġa ta' kritika li saret dwar dak li jippropona l-Gvern. L-Oppożizzjoni se tkun qiegħda tifli dawn l-emendi sabiex tkun tista' tara jekk jindirizzaw xi tħassib li tqajjem fuq id-diversi punti li u kemm l-Oppożizzjoni kif ukoll is-soċjetà ċivili. Kif dejjem għamel il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jpoġġi fiċ-ċentru tal-politika tiegħu il-prinċipju li l-ħajja għandha tkun protetta mill-bidunet tagħha filwaqt li jżomm quddiem għajnejh l-isforzi qalbina ta' koppji bi problemi ta' infertilità fix-xewqa tagħhom li jsiru ġenituri. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li se jibqa' jemmen li suġġett tant sensittiv jixraqlu konsultazzjoni sħiħa u dibattitu ħafna aktar wiesa' kawt u ħieles minn kwalunkwe għaġla.